Filip Paċ, meqjus bħala wieħed mill-pjonieri u ikoni tal-mużika rock f'pajjiżna, kien raġel maħbub minn diversi persuni, speċjalment dawk mitla ta' dan il-ġeneru mużikali jew kella tal-grupp The Beatles li wkoll kien dilettant kbir tagħhom. Minkejja l-popolarità li baqa' jgawdi f'pajjiżna u kien anke punt ta' referenza għal bosta, Paċ miet bħal dan iż-żmien sena mingħajr ma kellu lil ħadd jiġi minnu. U nstab mejjed f'daru f'ħal żebbuġ kawża ta' attakk tal-qalb, kellu 69 sena. Bil-konsegwenza tek il-katavru tiegħu spiċċa jqatta' kważi sena fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei sakemm xi ħadd jirrikorri biex ikun jista' jidfnu, xi ħaġa li ma seħħet qatt f'dan il-perjodu. Din l-istorja sfortunata ta' Filip Paċ feġġet fl-aħħar jiem meta bdiet tiċċirkola l-kelma fuq il-mezzi soċjali li l-mużikologu saret lu ddifna mill-istat fil-komun ta' ċimiterju tal-Addolorata f'Ottubru tas-sena l-oħra, bla ma ħadd taħ l-aħħar tislima dinjituża li kienet tixraqlu. Kienu bosta minn dawk li kienu jafuh li kif saru jafu b'dan selmu l-memorja ta' Filip u stqarrew li jinsabu xxokjati. Wieħed minn dawk involuti fix-xena mużikali lokali u li kien jaf lil Paċ u Filip Fenek li f'kummenti bit-telefon ma' One News irrakkontanna xi memorji. Dejjem nafu bħala xi ħadd li kien promotur ħafna tar-rock kien parti mill-klikka tagħna li għandna nħobbu l-mużika rock mis-sebgħinijiet u jibqa' lina bħala figura parti minn dik il-familja kif kont qed ngħid li konna nħobbu r-rock. Jiena ngħidilhom il-first generation rockers. Sa tant grupp ta' ħbieb u segwaċi ta' Filip Paċ qed jorganizzaw qudiesa b'suffraġġju għar-ruħu fil-Kappella tas-Salesiani fit-Triq San Ġwan Bosco f'Taslima nhar il-Ħadd 9 ta' Frar fit-8:09 ta' filgħodu. One News isellem il-memorja ta' Filip Paċ, artist fil-ġeneru li tant kien juss.